Preview. Preview. Il-lejla tajba ħbib tiegħi. Qabel nibda nikkummenta fuq il-logħba nixtieq u nittama li l-ommijiet kollha kellhom il-jum iddedikat lilhom kif tixtieq qalbhom u nixtieq nagħti jum l-ommi tajjeb lill-Ażiża Ommi Anna dan paċenza kbira li tuħu bija ta' kuljum. Niġi għall-logħba fl-Allianz Stadium ta' Turin Juventus 2 Cremonese xejn. Logħba ma tantx kien fiha storja, Cremonese li iktar ma jmur iktar qegħdin iqarbu lejn il-kampjonat tas-Serja B, li ma kampjonat kienu ġew promossi minnu sena ilu. Fuq in-naħa l-oħra Juventus din ir-rebħa kkonsolidaw it-tieni post. Juventus illi fl-ewwel taqsima ma tawx xut fil-lasta u pjuttost kienet taqsima deludenti li l-iktar l-ispikkat kienet sfortunatament l-injury li probabbilment hija waħda muskolari li sofra Paul Pogba li kien qed jibda l-ewwel logħba tiegħu dan l-istaġun. Staġun sfortunat immens għalih u nittama lilu feqqan ta' malajr ħalli jirritorna kemm jista' jkun iktar fis possibbli għax fil-ftit minuti nidam fil-ground madwar 20 minuta imma anke kif rajna f'logħbiet preċedenti fejn lagħab ftit minuti il-kwalità tiegħu u t-teknika tiegħu hija waħda indiskussa. Juventus li fit-tieni taqsima wara 50 minuta, ġifieri 5 minuti miftuħ ta' tieni taqsima taw l-ewwel xut permezz ta' Rabiot u mbagħad minn hemm lem qatt ma ħarsu lura x'imbagħad ġie l-gowl bellezza ta' Fagioli, goal dell-ex, fil-fatt anke l-ferħ tiegħu kien wieħed limitat u mbagħad iktar tard fit-tieni taqsima id-daqqa ta' ras stupenda ta' Grayson Bremer li kienet jiskorja r-raba' gowl staġjonali. Juventus li kellhom ukoll gowl ta' Arek Milik li ġie mħassar għall-offside mill-metriku. Issa bit-tajjeb tal-VAR minnaħa l-oħra ċertu affetti ġibhom ridikoli kif kien dan il-każ. Ma tantx kienet deċiżjoni li affettwat il-logħba x'kienet logħba prattikament bla storja, biss din ta' min wieħed dejjem jixtarra. Jiena qabel niġi għall-Paġelli nixtieq ngħid li Juventus lagħbu bil-flokkijiet li se jilagħbu bihom fl-istaġun li ġej. Din hija prattikament jagħmluha kull staġun li l-logħba ta' qabel tal-aħħar u l-aħħar waħda tal-kampjonat inżansnu l-flokk għal fini ta' marketing. Ermakom meta rajtu fuq il-plejers il-flokk ġobni għax meta rajtu fir-ritratti ftit jew xejn ma ġobni ma nistaqar li issa konvinċejt ruħi. Mela, niġu għall-Paġelli. Perin prattikament li kienet jew post ċeżni biex iserħu ftit li xejn kellu x'jagħmel ħaqqu 6. Id-difiża ftit li xejn kellha x'tagħmel Gatti ħaqqu 6.5 wara solidità difensiva kbira. Bremer ftit li kellu x'jagħmel isfel
Batta bil-go tiegħu kif qed iktar kmieni u Danilo okej ma kellux l-aqwa logħba ma ħaqqu 16. Dejjem kien qiegħed hemm. F'nofs il-Grand Kwadrado ħaqqu 6 ġie sostitwit mill aħħar miż-żagħżugħ Barbieri li minn xantjan vot. Fagioli li kif qed skurija l-ewwel goal tiegħu għal din is-sena solari fl-2023 kien ilu ma jiskurja mill-20 ta' Novembru kontra l-Inter wera l-abiltajiet tiegħu u għandu bżonn naqra iktar konsistenza ħalli jkollu iktar logħbiet bħal tal-lum. Paredes illi dan l-aħħar qed jitjieb logħba wara logħba ħaqqu 7 naħseb il-ġilda kellu Allegri għamlu tajjeb. Rabiot forsi l-lum kien inqas involut fil-manuvra daħħal Rabiot surajtu qatt xi naqra. Però xorta kien hemm u inti ħsibta. Rabiot li kien sfortunat li kellu go maqlugħ minn fuq il-linja. Hija parti mill-logħba wkoll. Chiesa u 7 naħseb waħda mill-aħjar logħbiet li kellu minn meta ritorna mill-injury ġie sostitwit minn Enik Junior li wkoll ħaqqu 6. Pogba fl-20 minuta jew 22 minuta kemm dan fil-ground ħaqqu 16 wara abiltajiet kif qed straordinarji sostitwit minn Milik li ħaqqu 6. Kien sfortunat illum kif qed qabel li Milik ma minx l-appuntamenti jew mal-go. Lejl aħħar Milik ġie sostitwit minn Ken li mhux ħantih vot. Vlahovic li llum nittament kien jisu ġogaġġa mill-plejers tal-Cremonese ħantih ta' minn 5 sfortunatament l-obora medjokri sostitwit minn Di Maria li bit-teknikalità tiegħu żgur ħaqqu 6.5. Allegri llum nagħtih 6. Il-logħba li jmiss hija anke ngħidha ta' nifsi nhar il-ħamis away ġo Sevilla. Il-logħba miftuħa beraħ. Ma tikolli ċans il qudiem nikkummenta dwarha. U l-logħba fil-kampjonat tkun bħala nhar it-tnejn ġie bħal għada ġimgħa x'qed nirrekordja l-logħba eżatt wara l-partita. Tkun away ġo Castellani ta' Empoli. Sa dan it-tant jien m'għandi xejn xi nżid għalejla li nagħtikom il-lejla tajba u kif dejjem nagħlaq Forza Juve u fino alla fine. Saħħiet ħbieb. Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Biżebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u it-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija narawkom għall-pjazza.
nofsinhar it-tajjeb bibtej Milanisti u anke mhuwiex. Domt naqra iktar biex niġbed dan il-video u l-għanet kelli jum jibes ħafna, weekend jibes ħafna peress li huwa il-weekend tal-jum l-om u nixtieq minn hawn nawgura jum l-om it-tajjeb kemm lis-segwaċi tagħna forsi li huma nisa illi jsegwu kif ukoll l-ommijiet u n-nisa tagħkom kollha speċjalment lill-ommi Natali, l-oħti Roberta, il-kunjata Doris u ovvjament speċjalment lill-Marti Xeris. Nawguralkom kollha, però ovvjament speċjalment id-dawl l-erba. Jum l-om it-tajjeb. Ma issa nitkellem ftit dwar il-partita. Barra minn hekk il-bira kont ikkanzat kieku battu l-biraħ il-video kien ikun video daqsxejn tagħmlu ħafna editing biex taqgħu l-paroli fil-vojt li ngħid, allura ddeċidejt illi intalgħu kif jien iżjed kalm. X'edni ngħid, logħba li rġajna tlifna mal-Ispezja, 6 logħbiet 3 telfiet. Mal-Ispezja kemm ilhom li telgħu fl-2020 staġun 2021 biex ngħidulu hekk. L-ewwel irbaħna 3 b'xejn San Siro, b'żewġ gols tal-Lejaw. Mbagħad tlifna 2 b'xejn ġol Pikko, kif ġara propju dis-sena, b'gols ta' Bastoni u minn għalija Romagnoli minn ix-xert. Mbagħad is-sena l-oħra irbaħna 2-1 ġol Pikko, l-uniku rebħa tal-Milan ġol Pikko li niftakar jien b'gols ta' Daniel Maldini u Brahim Diaz. Tlifna 2-1 San Siro, kulħadd jaf x'kien ġara. Meta referi Serra kien tellifna l-okkażjoni b'Junior Messias kien xuttja u skurja il-gow ta' 2-1 għalina u fil-verità minn flok hekk bqajna 1-1 u mbagħad fl-aħħar minuta ġażi skurjana l-gow ta' 2-1 wara li kien Lejaw li fetaħ l-iskor għal-Milan u ġabilna drogu delu. Issa din is-sena irbaħna 2-1 mal-Ispezja b'gows jekk min isser żball ta' Lejaw bħalissa m'għandi xejn qudiemi qed ngħidhom minn moħħi u gowl żgur ta' ġiru wara li kien ġab idru propju Daniel Maldini. L-ewwel gowl tiegħu mal-Ispezja skurjah propju kontra t-tim li hija ġenerazzjoni ta' missieru nannuħ u stess li jilagħbu għalihom il-Milan. Mbagħad skurja xiru il-gowl ta' 2-1 u l-bieraħ telfa oħra ta' 2-0 telfa meritata tista' tgħid speċjalment fit-tieni taqsima. Meta naref ta' coach Nanna Pioli reġa' ddeċieda li jinsa li huwa on fire u he is getting fired minn flok għax jekk jibqa' sejħrek ma nafx kemm ħajr nexxielu jispiċċa l-istaġun u jibda staġun ieħor istaġun li ġiex. Staġun ħaj jispiċċa żgur dal-erba' logħbiet li fadal, waħda fiċ-Champions League u 3 fil-kampjonat. Nifhem li hemm logħba importanti nhar it-tlieta, però nifhem ukoll li wara t-telfa tagħna l-erba' ta' 2-0 hija mhux impossibilità, hija diffiċli ħafna li rnexxinna ngħaddu għall-finali. Mela l-uniku mezz li għandna li nitlu mal-ewwel erba' li nitlu fiċ-Champions League sena dieħla huwa li niġu mal-ewwel erba'. Għax da anki jekk jaqa' miraklu nhar it-tlieta nirbħu, irridu nirbħu l-finali kontra Real Madrid jew Manchester City. Veru li l-ballun huwa tontu jista' jiġri kollu li jrid. Imma mhijiex faċli. U dawk kan irbħulhom, jekk kan ilagħbuhom, tittir però. Hemmhekk ikollok ċertezza li qed tilgħab fiċ-Champions League sena d-dieħla. Ma kif in l-affari? Trid tirbaħ u hemm ħaġa oħra. Jekk ir-Roma jew il-Juventus jirbħu Champions League, jirbħu l-Europa League, speċjalment ir-Roma, u ma jiġux top 4, ir-Roma jitlu l-5 tim u rajt. Biss. Jekk il-Juventus ma jitnaqsulhom xi punti u l-Atalanta jilħqu lil-Milan u jaqbżuna, niġu 6, niġu 5, mhux is-6. Kif qegħdin il-5. Aħna sewwa taħawattit, skużawni. Mela. Napoli, Juventus, Lazio, Inter, Milan. Dawk, jekk l-Inter ma qabżux il-Lazio, sax m'għandix il-klassifika qudiemi, imma dawk huma. Mela, kif in il-klassifika bħalissa ovvjament aħna ma nitlux Champions League. Issa jekk ir-Roma tirbaħ l-Europa League, tiżdied ir-Roma. Kien 5 post. U aħna niġu qisna ġejna 6.
tkompli id-diżastrosità ta' dan l-istaġun li minn Champions tal-Italja waqajna l-5 jew is-6. Mhijiex ċajta u mhijiex ħaġa sabiħa. Il-bieraħ reġa' għamel tagħżieqa kbira Pioli meta ġejna biex nibdlu. Iddaħħal il-De Ketelare fuq il-lemin. Issa tafu, dejjem niddefendih il-De Ketelare, dejjem niddefendih, dejjem. Però, il-paċenzja bdiet tispiċċa. Li tidħol fil-ground, żvoljat, għax għandek għab titilab, kiddejjani. Li tibża m'hemmx tagħmel, nissapportjawk, imma li tidħol fil-ground timxi le. Barra minn hekk Pioli qabad lilu li ngħidu li mhux xi wieħed jiġri ħafna u titfgħu mal-linja. Itfal Diaz mal-linja kadu hemm għax għalmenu Diaz li huwa dribbler bil-ġiri. De Ketelare ibati ħafna fejn jidħol il-ġiri. Mela ma ndaħħlux hemm lilu. Tifhmuni? Qed tifhmu xi ngħid. Ma ndaħħalx il-De Ketelare mal-lemin u nispera li Yasin Adli issa jsir il-Viċi Brahim Diaz. Għax għalkemm ma mexej kbir, però għamel iktar minn De Ketelare u wasal il-moment li dan it-tifel ikollu opportunità. Mill-bqija m'hemm xi tajt, logħba ħażina mill-bidu sal-aħħar, ċansi jitkellem ma mhux ħafna. Nispera li għax kellhom moħħhom f'nhar it-tlieta. Għalkemm nhar it-tlieta iżjed minn miraklu jrid ikun biex isalvana minn katastrofi u li ngħaddu għall-finali, imma issa naraw. Jiena l-video tiegħi jispiċċa hawnhekk, nixtieq ningrazzja l-sponsors tal-Kamra Sportiva illi huma għall-Pjazza, The Beauty Essence u anki The Barber Room. Grazzi tal-li dejjem tgħinuna għall-Kamra Sportiva u tal-li dejjem ittuna l-għajnuna ta'kom biex ovvjament inkomplu ntellaw daw it-tip ta' programmi fuq l-istazzjoni tal-medja soċjali, il-Facebook u anke YouTube. Ukoll fejn jidħol YouTube ngħidilkom ma tinsewx titlu tagħmlu subscribe fil-paġna tagħna Kamra Sportiva fej bħalma tafu din hija xi ħaġa ta' bxejn, però intom tkunu tintejnu il-Kamra Sportiva biex tkompli tikber. Barra minn hekk ukoll fuq bażi personali nixtieq li wkoll jien għandi YouTube channel tiegħi Milanista Maltese, speċjalment il-Milanisti, jien ntella video bħalma nagħmel hawnhekk ta' kull logħba tal-Milan, wara kull logħba tal-Milan fejn kien nitfal paġell u hekk u nitkellem iktar forsi fuq il-partiti fuqhom fejn napprezza jekk titlu fuqhom Milanista Maltese u tagħmlu li subscribe f'dak iċ-channel ukoll ħalli tgħinuni nikber ukoll. Barra minn hekk tistgħu wkoll tagħmlu share tixxerjaw kemm tal-Kamra Sportiva kif anke tiegħi ta' Milanista Maltese biex tgħinuna nkomplu nikbru f'dak li qegħdin nagħmlu. Sa tant ngħidilkom grazzi, napprezza ta' kull ma tagħmlu, iktbuli kummenti fejn tgħiduli x'taħsbu intom u x'l-aħjar isir. Nitkellmu wara nhar it-tlieta l-erba' ġifieri għandu joħroġ video mhux se nkun live qed ngħidha minn issa mhux se nkun live wara id-derbi tar-ritorn u naraw xi jiġri minn hemmu. Irridu nitolbu naqra il-min hemm fuq jieħu ħsiebna xewwa. Narakom, guys, tittamar tkunu tajbin, nerġa' nawgura jum l-om it-tajjeb lil kulħadd. Niltaqgħu nhar l-erba'. Ciao ciao u dejjem forza Milan.